Il-familja hija element kruċjali u ċentrali fil-politika ta' gvern ġdid nazzjonalista u għalhekk gvern immexxi minni ser jestendi l-paternity leave għal-missirijiet. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività organizzata l-ħadd filgħodu fil-Gargure bit-tema kun il-bidla. Bernard Grech seħaq li l-Partit Nazzjonalista jrid li kemm l-irġiel kif ukoll in-nisa ikunu kuntenti fuq il-post tax-xogħol iżda fl-istess ħin igawdu il-familja. Jirabbu lill-uliedhom u jkunu hemm għalihom. Għalaqstant huwa ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jkunu qed jiġu mħabbra sensiela ta' miżuri bla preċedent f'qasam li huwa l-qalb tħabbat tas-soċjetà Maltija. Jiena rrid u aħna rridu bħala partit illi lilek li inti tkun qed ikollok allura koppja li ħajkollhom din it-tarbija, aħna rridu li din it-tarbija tkun verament qed tingħata l-attenzjoni meħtieġa partikolarment fl-ewwel ftit ġranet tagħha. U allura il-paternal leave rridu narawh li jitwessa għal numru ta' ġranet twal. Ġifieri qegħdin nitkellmu b'mod sostanzjali. Bernard Grech seħaq dwar l-importanza li l-ġenituri għattaw flimkien l-ewwel ġimgħat ta' twelid tat-tarbija tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista dwar l-importanza tal-familji Maltin u Għawċin għal viżjoni ta' gvern immexxi minnu. Fil-waqt illi tenna illi ma jistax ikun illi jkollok persuna li tispiċċa tittallab biex tieħu l-kura neċessarja sabiex issalva ħajjitha. Hawn u rrefera għal ftehim bilaterali li pajjiżna għandu mar-Renju Unit u spjega illi dan it-tip ta' ftehim nistgħu nwettquh ma' pajjiżi oħrajn Ewropej sabiex iċ-ċittadini Maltin u Għawċin jieħdu l-aqwa kura li jixraqilhom kif ikunu qed jaffaċċjaw il-marda tal-kanċer. Jiena rrid għax possibbli għaliex jeżisti l-Cross Border Health Directive illi nkun nistgħu nagħmlu ftehim simili ma' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. U allura ejjew nagħmluha din, għaliex għadha ma saritx. Jiena ngħid nistgħu konna ftehim l-istess mal-Italja, l-istess ftehim mal-Ġermanja, l-istess ma' Franza u ma' pajjiżi oħrajn fejn il-Maltin illi jista' jkollhom allura kura jew xi tip ta' intervent illi Malta ma jistax isir u li f'dan il-pajjiż jista' jsir kun jistgħu jmorru barra minn pajjiżna u hemmhekk jingħataw l-aqwa kura u l-aqwa mediċinali biex huma jingħataw aktar ċans li jgawdu lill-familjari tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech insista li fejn jitlu in-nies m'għandux ikun hemm prezz jew flus għaliex għall-Partit Nazzjonalista il-persuna għandha l-ogħla valur. Għaliex verament irridu lilek fiċ-ċentru tal-politika tkun qed tingħata valur. Irridu verament lilek lill-familja tiegħek, lill-familji Maltin u Għawċin f'kull forma tagħhom ikomplu jissaħħu u nagħtuhom l-prijorità u l-importanza li jxirqilhom. Francesco Catania, għal Net News.